Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Ara x'hawn illum? Tgħid x'jista' jkun fiha din il-kaxxa? Ħanaħseb ftit. Din il-kaxxa hi magħmula minn faċċata forma ta' kwadru. Tafu x'inhi kwadru? Kwadru jkun magħmul minn 4 linji dritti u 4 polot ukoll inigżu. Awċ! Allura, jien qed naħseb li dil-kaxxa jista' jkun fiha affarijiet li għandhom forma ta' kwadru. Tgħid niftħuha u naraw x'fiha? Qabditni kursità flimkien. 1, 2, 3. Wow! Valentina! Pizza! Rota! Scudella! Tabella! Spallira! Illum inserta ftit temp ikraħ fir-raħal ta' Żiżi u sħaba. M'hemmx tagħmel, Żiżi u sħaba ma jistgħux joħorġu jilagħbu bil-ballun fil-kampanja. Imma Żiżi mal-Ħajr issib xi jagħmlu. Qed jaraw dan l-album tar-ritratti mimli kollu ritratti ta' meta Żiżi kienet għadha ċkejkna. Kemm fiha ritratti din il-paġna tal-album? U kollha għandhom l-istess forma ta' kwadru. Sakemm ikomplu jqalbu fir-ritratti, tix ngħidilkom x'nagħmlu. Ejja nilagħbu logħba u naraw kemm jirnexxinna nsibu affarijiet b'forma kwadra fis-salott ta' Żiżi. Ħantikom ftit ċans. Isa ħanara. Ejja naraw flimkien x'hawn b'forma kwadra. Jien qed nara inkwadru mdendel mal-ħajt. U mhux wieħed biss, hawn 1, 2, 3. Hawn 3 inkwadri b'forma kwadra fis-salott ta' Żiżi. X'hawn aktar? Arawn x'hawn, Żiżi għandha vetrina b'forma kwadra fis-salott. U qed nara tapit b'forma kwadra wkoll. U t-tieqa li tagħti għal barra wkoll. U hawn x'ġej. Ara daqsxejn, tetu qed joħdilhom ir-ritratti biex iżidwhom fl-album tar-ritratti ta' Żiżi. U l-kamera tar-ritratti ta' tetu għandha forma kwadra wkoll. Anka din il-kuxin għandha forma ta' kwadru u għandha 4 polot ukoll. Imma ma jnigżux. Kemm komda? Ġieli rajtu bħal din il-logħba? Din il-logħba tintlab bejn 2. Jiena ħobb nilagħba din il-logħba mal-mama u kważi dejjem nirbaħ. Araw kemm fiha kwadri ta' kulur iswed u abjad. Il-kwadru! Tapit! Tieqa! Kwadru! Paċi u slim, saħħa u grazzi, kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan, għax samaħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna, imma llum ser ngħidu ċaw.